ġili, naf li ġili għan saqsik u tista tara xem miktub fuq l-screen. Ġili kellek problemi fil-ħabs. Ejwa. Kelli problema tal-bloomers. Il-problema tal-bloomers. Tistarna mal-publiku mal-problema tal-bloomers. Mela, il-ħabs bħalma kulħadd jaf nuqqas ta' attivitajiet bej mara u raġel u ma ħafna u ma xej fil-verità xina kont taħt l-età nieqsa. Jekk ma tkunx taħt l-età tista' iva, però conjugal visit u imma trid tkun it-tfajla tiegħek vera, għax kien hemm każi li daw in-nies bdew jġibu kull mara differenti minn ġejja ġifieri. U da għaddej xarata. Kif? Fil-li dik u fil-li l-oħra. Allura kien jorganizzhom. Ma nafx filmni. Kif gax? Emmin isibt fajla fil-ħabsina, ma nafx. Fis-sens isiru affarijiet li xi kultant tajt kif ġirat kif fis-sens. Imma insomma. Il-problema ta' Mason fil-ħabs. Jiena kont akkwistajt blu film, porno. Ovvjament dal-porno żammejtu jiena kont u tfajtu fl-Xbox tiegħu dejjem ovvjament kont nraqdu ġo l-Xbox da s-CD. Konsekwenza li darba minnhom fil-ħodu light search. Daħlu jiċċekjaw ġo ċella tiegħek għandi xi affarijiet ta' kutrabandu hekk u ma stab xejn. Però f'din l-Xbox kelli problema li trej ma kienx tinfetaħ. U waqt l-ispezzjoni il-maġġormat improva jiftaħ it-trej tal-Xbox u dil-ostja trej ma nfetħitx. Allu għal-axħa mill-em, xej meżin abbijat karti għabba ġej blu. Għalfil? Allu nizzel dil-Xbox isfin. Ġera mort minn wara l-gardrum, bieċċati għalli kollu, ma għet nara ħelib ġodin l-Xbox. Nittama li ma jafas fuq il-CD. Ovvjament wasal il-ħin li klikjajna fuq il-CD u telat mara b'saqja bera. F'dak il-ħin nisma Mason u jena brasi baxxuta ovvjament, avviċinajt il-gardrum, għalli xidaj li dwar dis-CD tal-hip-hop. Dis-CD kella hip-hop fuqa, meta tara hip-hop timmaġna diski, imma kien far from it. Għatlu, jeminar xsibta xej, għatlu Maġġor Martin, għatlu man, għatlu fil-sens, għandi n-needs tiegħi għallimma dal-boħra mis-sek ġibtuli, għatlu nġibu lek. Għattu l-issa li kiku inti fil-pozizjoni tiegħi, għatlu inti kont ħatiġittijuli, għalli toħxtaj li l-pozizjoni tiegħi xini. Insomma, tħaqna daħqa bejtni, pero xorta waħda kelli niffaċċja l-konsegwenza li jena tlift l-Xbox, ġveri. Ħadlek l-Xbox. Ħadiri. Understandable.